Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Niċċelebraw illum il-festa ta' San Benedittu li huwa patrun tal-Ewropa, missieri l-monastiċiżmu fil-Punent. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixra din il-qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla, flori ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Inti tneħħi drubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi id-drubiet tad-dinja ilqa tal-btana. Inti li jgħid fuq il-lemmin tal-missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej. Inti waħdek il-Oli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti tajtna l-San Benedittu abbati b'mallem għaref fl-iskola tas-servizz tiegħek. Għamel inħobbu lilek fuq kollox u li nimxu bħal-kbira fit-triq tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Proverbji. Ibni, jekk int tilqa' kliemi u taħżen ġo fik il-kmandamenti tiegħi billi tagħti widen għall-erf u tħalli lil moħħok jifhem sewwa, jekk issejjaħ l-erf u tolli leħnek għal fema tajba, jekk tfittex l-erf bħal fidda u tħaffer għalih bħal teżor moħbi, imbagħad tifhem il-biża' tal-mulej u ssib it-tarif ta' Alla. Għax il-mulej jagħti l-erf, minn fommu ġej it-tarif u d-den, u jaħżen l-għajnuna għal minu sewwa, u tarka għal min jimxi bl-ħtija, u jħares it-triqat tal-ġusti u jassess it-triq tat-twajbin tiegħu. Imbagħad int tifhem il-ħaqq u s-sewwa u timxi f'kull triq li tajba. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Kull ħin imbirek il-mulej. Kull ħin imbirek il-mulej. Kull ħin imbirek il-mulej. Tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi. Jisimgħu l-fqajrin u jifirħu, ngħidu flimkien, kull ħin imbirek il-mulej. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien.
ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu ngħidu flimkien. Kull ħin imbierek il-mulej. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jistken fih. Ejjew uliedi, isimgħu lili, jiena l-biża' tal-mulej nallimkom, ngħidu flimkien. Kull ħin imbierek il-mulej. Iħares il-sinek mill-ħażen u xuftejk minn kliem il-qerq. Tbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb. Fittex is-slim u imxi warajh, ngħidu flimkien. Kull ħin imbierek il-mulej. Ħenjin il-fqar fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Pietru qal il-Ġesu, tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Issa se jmissna. Ġesu qalilhom, tassew ngħidilkom intom li ġejtu warajja fid-dinja l-ġdida meta bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom ukoll toqgħodu fuq it-tnax il-tron u tagħmlu ħaq mit-tnax il-tribu ta' Iżrael. U kull min iħalli l-daru jew il-ħutu jew il-missieru jew l-ommu jew l-ulied jew ir-raba tiegħu minħabba f'ismi, jerġa' jirċievi kollox għal 100 darba aktar u jieħu b'semu il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ut in omnibus glorificetur Deus, dawn il-kliem bil-Latin insibuhom fil-prologu tar-regola ta' San Benedittu u jfissru biex f'kollox ikun igglorifikat Alla. Dan huwa fil-fatt l-essenzjal tal-ħidma kollha ta' San Benedittu u huwa li imexxi wkoll il-ħidma li ssir illum mill-Benedettini li huma dawk li ġew wara li waqqaf San Benedittu id-diversi monasteri tal-Benedettini. Aħna llum qegħdin nagħtu ġieħ li dan il-qaddies kbir li huwa wieħed mill-patruni tal-Ewropa kien għamlu l-Papa Pawlu VI u missier il-monastiċiżmu tal-Punent u ta' kontribut kbir għaċ-ċiviltà u għall-kultura tal-Punent. Imma u interessanti ħafna meta naraw il-ħajja tiegħu. Twilet fis-sena 480 ġewwa Norċja l-Italja u l-familja batuh Ruma biex jistudja fiż-żożija tiegħu. U hemmhekk kien għamel ħidma kbira ta' studju, però fl-istess waqt kien disgustat bil-ispirtu li kien hemm, bl-immoralità li kien hemm u ddeċieda li ħalli hemmhekk u jmur għall-kwiet fil-vant ta' Ruma fejn hemmhekk ikun iktar malla fi spirtu ta' tal. U fil-fatt interessanti li l-Papa Benedittu XVI meta jitkellem fuq dal-qaddis jgħid li hemmhekk Benedittu kellu 3 tentazzjonijiet li jrid jirbaħhom. U li kienu l-ewwel tentazzjoni li jfittex lilu nnifsu, il-glorja tiegħu, li kollox idur miegħu. It-tieni li ħalli dak li jħoss imexxih u t-tielet li ħalli l-korla u l-vendetta jaħkmuh. U meta dawn it-tentazzjonijiet elibhom seta' mbagħad jibda tassew din il-ħajja
monasteru kemm l-ewwel f'Subiaco, iktar il-qudiem f'Monte Cassino, fejn imbagħad għamel din ir-regola li baqgħet imsemmija ħafna għax fiha ħafna erf. Kif smajna illum fil-qari tal-kelma ta' Alla fiha ħafna erf din ir-regola ta' San Benedittu. Interessanti għalhekk illi Benedittu għex fi żmien diffiċli. Aħna kultant nitkellmu fuq żmienna isu ta' fint kemm hawn ħażen, qatt ma kien hawn daqshekk ħażen. Hekk kienu jgħidu fi żmienu wkoll. Meta kien hemm dekadenza sħiħa u il-valuri kienu qegħdin jitmerlu. Ma x'għamel San Benedittu? Flok għad jilmenta u għafem, beda xi ħaġa ġdida u beda dil-ħidma fil-monasteri differenti ta' Benedittini li jkunu dedikati lill-Alla u l-ħajja tagħhom tkun mibnija fuq it-talb u l-ħidma, ora et labora. U fil-fatt fuq hekk jinsisti ħafna kemm importanti illi aħna jkollna l-eruq tagħna fit-talb, fl-għaqda ma' Alla, biex imbagħad hemmhekk ikollna l-għajnuna ħalli nistgħu nagħmlu tassew ħidma ta' kontribut kbir lis-soċjetà. U jekk inti tħares lejn l-istorja imbagħad warajh tal-Benedittini, tara kemm tassew taw kontribut kbir fil-bini taċ-ċiviltà u kultura Ewropea, ispirati dejjem minnu u mir-regola tiegħu. U għalhekk li ħeġġiġna lilna llum huwa biex aħna dejjem infittxu li ngħixu dak li nemmnu, nkunu maqudin ma' Alla fil-ħajja tat-talb, imma li nagħtu tassew kontribut mbagħad pożittiv lis-soċjetà. U nagħmlu dan anki jekk inkunu konxji tal-ħażen ta' dak illi jfisser ħafna drabi tmermir ta' valuri, imma nibnu xi ħaġa li tkun tassew ta' ġid għas-soċjetà. Jiena naħseb illi fuq din il-frażi tiegħu f'kollox ikun igglorifikat Alla, għandna wkoll hemmhekk programm għall-ħajja tagħna biex dak kollu li nagħmlu fil-ħajja tagħna kemm jekk ikun ħidma fil-postijiet tax-xogħol, imma kemm jekk ikun ukoll ħidma fil-familja, f'dan il-familja, jew tajnuna għall-oħrajn. Kull ħidma tagħna nagħmluha b'dan l-ispirtu biex ikun igglorifikat Alla. U nafu kemm jiswa dan il għaliex jekk hemm xi ħaġa li tolqotna ħafna fis-soċjetà Maltija fi żmienna hija kemm hu mkasbar Alla u l-isem tiegħu. U għalhekk illum nitolbu il-San Benedittu biex aħna jkollna din il-frażi li jagħmelu fir-regola tiegħu li tmexxina f'ħajjitna biex fi kliemna femilna fil-kontribut li nagħtu lis-soċjetà dejjem ikollna f'moħħna f'kollox ikun igglorifikat Alla. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira illi jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina. Kummulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna jkollna l-ispirtu ta' San Benedittu u dejjem infittxu l-għaqda miegħek fit-talb u li dan it-talb jispirana mbagħad għal ħidma u kontribut validu li nagħtu fis-soċjetà nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Ejna biex f'ħajjitna dejjem ikunu mmexxija mill-Ispirtu ta' San Benedittu biex f'kollox ikun igglorifikat Alla nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet, kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'tanti pajjiżi li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għar-reliġjużi li llum huma isperati minn San Benedittu, Malta għandna żewġ monasteri ta' San Benedittu, nitolbu għal dawk kollha li huma parti minn dawn il-komunitajiet biex jimxu dejjem fl-ispirtu ta' San Benedittu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem mulej il-qaħħom fih danek għat il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum u żomna dejjem f'imħabtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifsir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej jilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa ta' San Benedittu u għatina li bħalhom fitxu lilek biex niksbu d-doni tal-għaqda u s-slim fis-servizz tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej mis-qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li knisja tiegħek fil-festa ta' San Benedittu int tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-talim li xandar u tilqa' t-talb li jagħmilek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal
خذوا وكلوا الكل من دان għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, taħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzo Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli ma' San Benedittu u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum, affrinna dnubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li rċevejna mulej ir-ran tal-ħajja ta' dejjem, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk li fuq it-twissijiet ta' San Benedittu naqduk bil-fedeltà fil-liturġija u nitħeġġu bl-imħabba l-ħutna l-bnedmin. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum stali napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEF u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolm li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni SEF qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Fil-festa ta' San Benedittu llum
patrun tal-Ewropa nitolbu għal pajjiżi tal-Ewropa ħalli jarfu dejjem jożżu l-eruq tagħhom fil-valuri umani u nsara li għandhom imexxuhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat tal-tana ejna u F'mana, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kismat tal-plana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semmak ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna tobitna ħarista minna tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek
Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarista minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarista minna tal-infern
u ġenerewih kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dak l-għajnien tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jta fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minoħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil Missieru lil Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebata xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mira ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kjuba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej għandna nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa. Ungawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħolalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Nitlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-iħtan ifel ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-ibnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja.
Għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Adiodata Pisani, Itlob għalina. San Benedittu, Itlob għalina. intom għaddissin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlok glorjusaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Ruskastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli l-qaddisin kollha tiegħu.